Meqjus fos laqwa koċis taljan jan fl 20 sena. Wieħed jħed ftit li rebaħ sentejn fil t-tazza ta' Champions. Wasal li t-tim nazzjonali Taljan għal-finali tat t-tazza ta' dinja merbuħa mil-Brazil fi sena 1994. Dan huwa Arrigo Sacchi, Koċ, illum lum 66 sena. Kinkoċ tamila fliktar periodu glorius għal-dan il-klub, bi plejz bħal-Marko Van Basten, Rud Gullit, Frankie Rijkaard, Franco Baresi u Paolo Maldini. L-axħar ta' s-980, rebaħ darbtejn n-fila t-tazzata ċampjins. Arrigo sakki kinkoċ nazjonali tal meta għabel l-axħar xarru nofsilu. L-Italja elbet il-Malta sitta 1 f'Palermo u t wieħed u jħed ftaqali. Flaħar Rigo Sakki kien f'Malta malta fuq stadina tal-Malta Football Association biex imexxi kors tal-coaches. Għad konferenza tal aħbarijiet ta' Rigo Sakki t-kellem dwar l-irwol prezentit jew bħala u jħed mil-koordinaturi ta' t-timijiet nazjonali tal-jani ta' zzar. Esprim kontra l-fat il-ħafna klaps tal-jani Abdu Drawa li ma jħatu ċans coach u jħedċuħ ma l-ewel ċans li kollom. Semma kif il-klabs tal-lum għandhom jimxi fuq l-eżempju ta' klabs bħal Ajax, Milan u Barcellona li fi kliemu u ma laħjar tlet klabs fej jitħol zvilup ta' players fl-axħar 40 sena. Arrigo sak jammetti li l-futbol tal-jam bħalissa għaddej minn krizi finanzjarja. Jajt li klabs bħarja madrid Manchester City U Paris Saint-Germain, il-lum jifil-ħojumf u medja ta' 40 miljon euro fi staġun fi plejes ġodda, l-ikbar nefqa minn klab taljan ma taqbis il-15 miljon euro.